Iż-żewġ saċerdoti Għawċin mixlija bistupru abbuż sesswali ta' minorenni numru ta' snin ilu ingħataw il-liberta proviżorja b'kundizzjonijiet. Rapporti jindikaw li ż-żewġ qassisin li issa simhom ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ingħataw il-ħelsien mill-arrest. Iż-żewġ saċerdoti kienu ordinati jiffirmaw flassa tal-pulizija u ma jkellmux jew jaffiċinaw il-vittma jekk jiksru xi waħda mill-kundizzjonijiet li ngħataw jeħlu multa ta' 7,000 euro jew saħan sitra priġunerija. Il-kumpilazzjoni se tkompli tinstema fil-maluq fil-jiem li ġejjin quddiem il-Maġistrat Bridget Sultana war li l-każ ma baqax jinstema' quddiem il-Maġistrat Monica Vella.